Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor xi rajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Michael Cini. Michael twilet il-Ħamrun fl-1964 u trabba għal Balzan. Huwa studja sena ta' draftsman u gradwa fl-amministrazzjoni pubblika u fil-qari tal-provi bil-Malti. Sissa pubblika 3 romanzi ma' Horizons li huma Preżenza, Ix-xafra tad-Destin u Skjava fil-Ktajjen tal-Imħabba u qiegħed jaħdem fuq romanz storiku ġdid. Allura Michael, xi rajt dan l-aħħar? Ħaġa nsellimlek u nirringrazzjak ħafna ta' din l-istedina. Jiena dan l-aħħar rajt dan ir-romanz li jismu Iż-żejt fqiegħ l-ilma ta' Martin Buġelli. Romanz bil-Malti, però mhux romanz bil-Malti biss. Huwa romanz Malti sabiħ, Malti mirqum bi kliem magħżul u mżewwaq fl-istess ħin bidjomi, espressjonijiet, metafori. Fil-fatt, waħda mill-isbaħ metafori li sibt fih dan il-ktieb kienet meta l-awtur jgħid illi t-toroq tal-belt inixxu l-istorja. Hemmhekk qed jagħtina idea ta' kemm il-belt Valletta hija xpakkata bil-ġrajiet li sawruha, b'ġrajiet storiċi. Forsi jiena arrej tal-provi napprezza iżjed meta ikun hemm awtur illi meta juża dawn l-elementi kollha ikun qiegħed joħroġ iżjed is-sabiħ, il-ġmiel tal-ilsien Malti. X'titratta l-istorja? L-istorja titratta ġrajja mqanqla. Fil-fatt jiftaħ b'xena qawwija, anzi nista' ngħidlek qawwija ħafna ta' stupru fejn baħri Amerikan, baħri żagħżugħ, baħri fis-sakra, jistupra tfajla Maltija. U jirnexxielu jitlaq lura lejn pajjiżu isu qatt ma ġara xejn mingħajr ma jħallas time ilu. Però din it-tfajla ikollha konsegwenzi kbar għaliex tinqabad ilha u ħajjitha tinqaleb ta' taħt fuq. Dina tkun diġà il-tima, jkun tkun imrobbija mas-sorijiet u ikollha tmur toqgħod il-bogħod minn fejn tkun trabbiet u minn min ikun rabbiha. Fil-fatt minn Bormla tispiċċa tmur toqgħod il-Baħrija u hemmhekk naraw id-differenza bejn l-għeluq u l-iffullar tal-ibliet għall-ftuħ tal-kampanja li jirnexxielu joħroġ l-awtur. Però is-sorijiet ilaqqawha ma' ġuvni illi jkun raġel twajjeb ħafna u jaċċetta bħala martu illi jibnu din il-familja, rabbu lit-tifel u flimkien jiġifieri jirnexxilhom rabbuh fl-għożża fl-imħabba tant illi jiġifieri jsir ġuvni dan, però x-xieta m'għandux ħalib kif ngħidu u meta jkollu xi 16-il sena dan it-tifel jimrat u anke jmut. U biex ma ntawwalx jiġifieri din il-mara terġa' tispiċċa waħedha. Però kif jaqbes in-nofs tiegħu dan ir-romanz jieħu żvolta oħra meta darba minnhom tkun qiegħda tara t-television u fuq l-aħbarijiet jerġa' jiġi dak il-wiċċ ta' dak il-baħri li 40 sena qabel kien stupra. U dan jiġi appuntu fuq l-aħbarijiet għaliex ikun se joħroġ għall-Presidenza Amerikana. U dinha ta' mara twajba li tibda tipprova tagħmel kuntatt miegħu tmur l-ambaxxata. Kull ma ried di li tgħidlu isma' darba kellek tifel kien intelligenti, kien bravu, kien gostus, però qatt ma ġib quddiem għajnejha konsegwenzi kien xi ħsara kienet se tagħmillu fil-kampanja elettorali tiegħu. Għalhekk ikun hemm kurrenti illi lilha jipprova jżommu ħalqa magħluq sabiex iż-żejt jibqa' appuntu fqiegħ l-ilma. Tajjeb ħafna Michael. Grazzi ħafna, interessanti ħafna l-istorja, grazzi tal-Eġiptu. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u nistennukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw imqar nitfa' kuljum.